Thank you very much. Thank you. I will resign. Offer my resignation. I am resigning. This is it, folks. I will resign. I'll tender my resignation. Seba' Prim Ministri f'għaxar snin l-aħħar vittma Keir Starmer, sentejn biss wara li tali l-Partit Laburista Ingliż fil-Gvern waħda mill-ikbar rebħiet elettorali tiegħu. Postu x'aktar xieħdu d-deputat Laburista Andy Burnham li sab triqtu fil-Parlament wara rebħa konvinċenti fil-by-election ta' Makerfield. Il-lettur anzjan fl-Università ta' Malta u osservatur ta' xena politika Ingliża Dr. Ivan Grishti għalli fi żmien fejn ir-Renju Unit ekonomikament jinsab f'xifer l-irdum dan kollu m'għandux jiridu. Isemmi numru ta' deċiżjonijiet li mamlux ġit lil Keir Starmer l-aħħar minn sensiela fil-ħarifa li għaddiet bl-għażla ta' Peter Mandelson viċin ħafna Jeffrey Epstein bħala ambaxxatura l-Istati Uniti. Ovvjament mal-popolin telef il-popolarità tiegħu biex ma nsemmux anke li ħasditni li ftit wara li tela fil-gvern iddeċieda għax ovvjament sab ħofra toqba kbira fil-finanzi tal-pajjiż li jneħħes sussidju fuq l-enerġija għan-nies anzjani. Ġifieri dik kienet ġa xi ħaġa li darset il-dawk ta' madwaru. Mal-tempata perfetta ta' stabilità politika li nibtet mit-teżiż ekonomika ta' Brexit 10 snin ilu bħallum daħlet l-Renju Unit f'kobba mħabbla mhux lanqas politika. Sitwazzjoni li sfortunatament l-Ingliżi sparaw f'saqajhom għal fatt li ħarġu mill-Unjoni Ewropea qed tidher biċ-ċar illi qed tkun diffiċli ħafna li jkun hemm it-tkabbir ekonomiku neċessarju. Jekk ma jkollokx dħul dieħel, m'għandekx flus biex tonfoq fuq is-servizzi essenzjali. Xem jistenna li r-Renju Unit fil-pass li jmiss biex jintem dan il-kaos politiku? Fuq il-logħba politika u kien qed jittama li forsi Andy Burnham ma jitlax fil-by-election, imma għas-saħħa kbira li wera fir-riżultat der biċ-ċar li anke dawk li kienu leali leħ fil-kabinett. Għalulu issa wasal il-mument li twarrab għaliex hija ċara daqs il-kristall l-issa li Andy Burnham sa jsib ruħu fil-Parlament Ingliż da żgur sa jwitti triq biex jikkontesta kal-leadership. In-nomini għat-tmexxija tal-Partit Laburista Ingliż jiftħu fid-9 ta' Lulju u jalqu fis-16 imma jekk Burnham ma jkunx kontestat huwa jista' jkun il-Prim Ministru l-ġdid tar-Renju Unit sa' 16 jew 17 ta' Lulju.